Qudiem jew wara? Wara, Wara. ħatkunu tneħden xulxejn. Okej. Kif int? Insomma, mhux ħażina, grazzi tagħna. Ħanaddi għal Glen jekk ma jimpurtax. Iva joqgħu. Jo, naħseb it-tnejn toqgħodu. Sur Bedingfield. Survella. Għallin aħna ma rassejnikomx ma xulxejn. Le, tiġi inti għawek. Ma jkollniex minnu suq ma xorta jkollaw l-spazju, għax ma fik xej. Hemm affarijiet aħjar fil-ħajja milli titaffi. Jgħamlu ta' xtajta rivers bizbal. Mela, kif intom? Alright. Program? Messa li ma tafx bej il-first u reverse, għed il-ħosna nazaħjar mill-li kont qabel. Tajta rivers bizbal. Sasikom mistoqsija malajr, ħajbda minnek, Glen. Semmi li zewċ affarijiet tajbin fuq Norman Vella. Għandu blog Għedik xaġa u tajba. jaħdem mal-gvern illi ma jiddejjaqx jesprimi ruħu. U naħseb illi mbagħad allura t-tini xaġa pozittiva li meta tikkritikah jossemmieħ. Ma jħux għalih. Norman, zewċ affarijiet tajbin fuq Glen Bedingfield. Żewġ affarijiet il-paga naħseb għandu aħjar minn tiegħi żgur. Aħna m'għandniex overtime. L-uffiċċju għandu veduta spettakolari minn Kastilja. Ma nafx qatt ma kont hemm jien imma. Għandix ta' il-barrajn. Le m'għandix ta' il-barra. Mandi, inti għati għak għal-fentati mela, Glen. Taqti għal-ġewwa. Għal-bicċanterma. Xorta ħelmiti għatijaj. Sama ħrejlek. L-airport min jaf kem tara nisaf liktar minni ġiviri. Nara nisħaf nisbaħ ukoll. Għalek. Għet jassess il-frontiera tagħna. Xnejdilkom, preparati għal-lejla? Preparati. Namlu diskussjoni, namlu diskussjoni. Memx għalfejn tibdew għassa. Nħabtu ftit idejat u. La u li maħabtu xas maras. Nħabtu l-idejata għas importa.